miżura illi hija xewqa tiegħi illi nintroduċi m'hemmx żmien speċifiku għalija hija waħda ta' ringrazzjament lejn il-poplu Malti. F'dawn l-aħħar ġimgħat rajna poplu li jobda. U s-suċċess li reġistrajna fil-trażżin tal-imxija tal-Covid primarjament kien għal mod kif il-poplu Malti obda dejjem il-miżuri restrittivi. Episodju ta' nuqqas ta' obbedjenza kien hemm. Uħud kienu tebbusija tar-ras, anzi l-minoranza assoluta kienu tebbusija tar-ras, ħafna minnhom kienu każijiet ġenwini. Jiena rajt bajnejja każijiet ta' nies li kienu qegħdin jixtru l-ħaxix li kienu f'miġema wisq qrib xulxin f'miġema aktar mill-jagħtu regolamenti u weħlu multa. Rajt ukoll f'jum l-om persuni li kienu qed jixtru il-fjuri fejn iċ-ċimiterju li vera kien hemm miġema, tifhem iċ-ċirkostanzi, li xtraw il-fjuri biex imorru jagħmluhom fuq il-qabar tommijietom u weħlu multa. Kellek dawn ir-realtajiet. Għaldaqstant hija x-xewqa tiegħi li nintroduċu fl-immedjat mekkaniżmu illi permezz tiegħu tkun tista' tiġi konsidrata amnestija għal multi illi weħlu n-nies dawn l-aħħar ġimgħat infakru dawn dak kien episodju fejn min weħel il-multi mhuwiex kriminal. U ħafna mill-każijiet kienu każijiet ta' nies illi biżbal b'nuqqas ta' attenzjoni bil-fatt li sibna ruħna f'ċirkostanza li qatt ma kellna bħala f'pajjiżna nixtieq li jkun hemm dal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġà ħalset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. Wieħed jevalwa ċirkostanzi u naraw biex fl-aħħar mill-aħħar. Aħna jien ma nħobbx nimxi bil-prinċipju ta' tippenalizza lin-nies, li n-nies tinkoraġġihom tagħmlilhom il-kuraġġ biex iħarsu il-qudiem, nibqa' nappella biex ikun hemm osservanza.